ta' Ġesu Kristu. Aħna għandna l-qalbna nozzu ħafna lil San Pawlu kemm għaliex huwa missier Maltin kif ukoll li għaliex għandu relazzjoni intima magħna in-nies tar-Raba. bħalma tinsabu l-koll mibnija intom illum. Jiena ħatta sal-mewt kontra minn qabad din it-tfir. U żmien it-tlub tiegħi wasal. Qabad it-taqlida tajba, temmejt il-ġilja, ħares il-fidi. Min hija merfuqa lija l-kunura tal-ġustizzja li bija dak iż-żmien Ġesu wera ruħu l-11 u qalilhom morru fid-dinja kollha x'għandu l-bxara tajba lil-ħolqien kollu. Min jemmen u jitgħammed isalva, iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. U dawn huma l-mirakli li jsieħbu l dawk li jemnu f'ismi ikeċċu x-xjagħda. Jitkellmu bil-sna ġodda, jagħtu slieb b'idejhom u jekk jixorbu xi xorb li jiġi fil-mewt ma jagħmilhomx ħsara. Iqiegħdu jdejhom fuq il-morta u dawn ifilu. Il-kelma الدنيا عندها بصوت بالشيطة طفيفي قدام التربيت بين الحية وماما يسويج الفاميليا بصوت نور السوقية للناس تطورنا الدنيا ضل يارنا وتطلع لسه متى كنت في الجروندا عملت ريفلسيون في الموبيل سبيريتوالي كبير بسان باولو غدا للمانكا وطلبت كتير مصيدة للميرت عزيز لداخل وبينا مصر يلا توصل il-fidi li tiġi moddija minħabba. Fidi li tagħmilhom xhieda ferħana tat-tama jagħtu ismu xox. Hekk għalilna l-baba bil-ħintu meta żar il-grotta żiża tagħna. Il-fidi f'Malta li tixxandar mill-grotta żiża tagħna. Min ma żarx din il-grotta għad-disir, papijiet kardinali, spirit, saċerdoti, presidenti, gvernaturi, gran mastri, u lista twila ta' divoti li ma nistgħu qatt nżommu kont tagħha. U meta ninsbu dan is-santwarju internazzjonali għandhom nħossu n-nar tal-imħabba, inħossu x-xrar tal-imħabba tal-fidi ta' San Pawlu li għadu jaqbad. Kif jitkanta fl-innu tas-sema Pawlina fil-versi miktuba minn Professur Oliver Friġġieri, int fil-bidu mir-rabat rabatna. Iħseb ġdid li rabatna fl-imkien, insellhomlek għax tlom ħolma lina, ħolma ħelwa li seħħet nasbir. Derb taħsibek massuq ġewwa moħħna, ismek nikbu fuq dar fis-sewwiet. Lill-imħabbtek ġoħalna nerfagħha biex nagħtuha bħala wirt lill-muliet. Inżrajtilna l-kelma f'ruħna, saqqejtilna ta' kuljum. Kemmenta ġewwa l-grotta biex tisir fil-fond. Grotta
għadhom magħna sa issa. San Pietru fil-Bażilika tal-Vatikan u San Pawlu fil-Bażilika ta' San Pawlu dwar l-Ewra. Iva Pawlu, għabat it-taqlida tajba, issa b'sieħ il-kuruna tal-glorja tinsab lejn dak tal-bejt. Għalhekk ejjew nerġgħu nisimgħu għax ma nixbgħu qatt nisimgħu kif li jgħidilna Pawlu stess meta jitkellem fit-tmiem ta' ħajtu li permezz tal-martirju tiegħu kellu jagħti l-akbar glorja lil Alla. 1950 sena bdew wara dan il-kliem, imma qabad nar ta' mħabba tal-Apostlu. Ngħidha hija terġa' mxerred sagrifiċċju u żmien it-truq tiegħi wasal. Qabad it-taqlida tajba temmejt il-ġirja, ħares il-fidi mill-qiem merfuqa lija l-kuruna tal-ġustizzja li bija f'dak il-jum ħallas minni li mħallef ġus mhux lili biss imma wkoll dawn kollha li jkunu għexu fil-ħabba tat-tera tiegħu. Għalhekk ħallina llum ngħidulu l-kbir mis-sibqa Pawlu, inti l-kuruna u l-glorja tagħna, inti dak li missibna fil-mħabba lejn is-Salvatur, inti dak li wassalna dan Ġesu, inti dak li għallimna l-fidi, inti dak li tamilna nsara kattoliċi Martin, inti dak li turina l-komor tal-fidi tagħna, inti dak li marret fi 150 sena għadek tatina l-kuraġġ biex inxamsu l-Evanġelju, inti dak li mid-motna żiża għadek tkellimna, inti dak li minn din il-parroċċa kolleġjata għadek wassalna Ġesu. San Pawl birek li dan il-Pawl Ratti, San Pawl birek il-saċerdoti tagħna, San Pawl birek il-familji tagħna, San Pawl birek il-morta u anzjani tagħna, San Pawl birek il-żgħażagħ u l-għaddiet tal-parroċċa tagħna, San Pawl birek u ħares fil-Malta, San Pawl birek u ħares fil-Rabat li inti l-patrun waħdini tiegħu. San Pawl ħares lejna għax inti l-kuruna l-ferħ tal-glorja tagħna, għax inti batejt teħreġ martirju biex ix-xerret terf ġid, intmexxina Pawlu Qaddes waqt is-sira tat-taqbid. Nabdu it-talb tagħhom enna f'kollox u ħarisna. Ilqa nitolbu lejli l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfiet ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-magħżulin tiegħek. Birek u Alla nitolbu din l-offerta għamel li tkun kollha kemm tiegħek. Wettaqa għad-disa il-qaħħa biex issir għalina il-ġisem u id-dem ta' ibnek il-għażiż Sidna Ġesu Kristu u għaw l-lejl qabel ma bata bħal ħobs fl-idejn għad-disa u l-birka tiegħu. Refajnejk lejn is-sema lejk Alla missieru u li tista' kollox. Ratlek il-ħaj birek qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu Kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
dan il-kalċi għażiż fl-idejn qaddisa u l-birga tiegħu, reġa' ratt il-ħaj kbira tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maghfira tad-dnubien. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Mistiedna għal din l-ikla tal-ħalq. Mulej, u jiskolix b'tinfota t-saħkijiet, zdejt niskerma waħda t-rukijiet u l-fejta. Ħeġġiġna b'dak in-nar ta' mħabba li bih kien imkebbes l-apostlu missierna San Pawl fil-ħsieb u l-ħerqa tiegħu għall-knejjes kollha bi Kristu Sidna. U l-Ispirtu Santu tinżel fuqhom u tibqa' magħhom